Merħba għal episodju ieħor mis-sensiela tagħna ta' Rescoli by Carlo fuq YouTube. Mela, x'ħankunu qegħdin nagħmlu llum? Kif qegħdin taraw hawnhekk ħdejja għandi kotba li bażikament huma irranġati. U li ħankun qed nagħmel għandi dan il-ktieb. Ġibtu mill-kollezzjoni tiegħi tal-librerija kien ktieb li kien iżommni imqajjem matul il-lejl meta kont għadni adolescenti u xtaqt intih faċċata ġdida. Issa dal-episodju ħajkun qiegħed jidher fihom l-om, imma u ħankun qed nagħmel ftit tiżjin anka bil-fjuri, decoupage u anka raised stenciling. Imma ovvjament tistgħu tagħmluh kif tridu intom. U minn hawnhekk illum nixtieq insellem lil Valerie Vella tal-idea li tatna biex nagħmlu episodju ta' kif nagħmlu upcycling jew restyling tal-qoxra tal-kotba tagħna. U hawnhekk għandi dawn it-tlet kotba li nħobb nuża jiena biex nagħti eżempju. Dan huwa ktieb bil-Malti tħabbaġ taqtek ta' Joele Gallia u oriġinarjament il-qoxra kienet differenti imma kellu hawnhekk ukoll anka il-muftiħ. Allura hawnhekk huwa l-ktieb l-oriġinali imma għamilna l-qoxra bl-istil tagħna. Dan huwa ktieb ieħor mill-favoriti tiegħi li huwa fuq il-ħajja ta' Salvador Dalí u l-pitturi kollha tiegħu u l-idejat kollha li kellu minn mintu kien għadu żgħir sakemm kiber u anka l-aħħar żminijiet ta' ħajtu. Kif evolva l-istil tiegħu u anka l-idejat minn fejn ġabhom u kif użhom. U l-aħħar wieħed bażikament huwa ktieb tal-ġonna tal-gardening u da żammejtu bl-istess format. Ġifier ktibt gardening u mbagħad kamet l-ismijiet tal-herbs u żajt anka raised stenciling u decoupage tal-fjuri u żammejna l-istess mod u dan huwa l-ktieb ta' kif tieħu ħsieb il-ġnien tiegħek. Mela, ħanibdew il-proċess għall-ktieb li għandna llum. U l-ewwel ħaġa li ħanagħmlu bażikament hija li nixkatlaw ftit il-qoxra il-qoxra tleq. Allura inkunu rridu nixkatlawha ftit biex intuha l-ewwel passata bil-kulur. Issa, li ħanagħmel bażikament hawnhekk għadni kif tajt l-ewwel xkatlatura ħafifa. Biex ma nċappassi l-karti kull ma ħandaħħal biċċa karta ħażina A4 fuq quddiem u fuq wara u ħanibda nisbuħ. Kif qegħdin tarawni jiena qed nuża din il-blowtorch bażikament biex innixxef iktar malaj. Intom tistgħu tħallu bejn passata oħra jew tużaw hair dryer jew inkella tħalluh jinxef bejn passata oħra u f'dat temp jinxef ħafna malajr. Jien peress li qiegħed ġewwa ma tantx jieni wisq għax iddeċidiet li noqgħod ftit tal-frisk. Issa li l-estejna iż-żeba minn quddiem u minn wara u nixfet
ħanibdew nippreparaw il-bażi ta' hawnhekk. Mela, fuq il-ġemp ta' hawnhekk ħanużaw din il-forma. Din hija forma tal-kekijiet, forma ta' diamant, u ħaniżaw il-white clay. Pratikament il-white clay kolmu huwa tafal abjad li jinxef meta jara l-arja. Allura hekk b'dan mod nistgħu noħolqu effett. Ħankunu qegħdin noħolqu wkoll il-ġemp ta' din il-qoxra u ma nħalluhiex ċatta. Mela kull ma nagħmlu għandna dat-tafal, għamilni rumblajnieh u żajna ħannużaw il-forma tan-nofs u issa nibdew inneħħu iż-żejjed minn mal-forma. Kif qegħdin taraw, mimlija lajnija u issa nibdew noħorġuha biċċa biċċa. Ma jimpurtax jekk jiġrilkom bħal-maġra li jiena u tinqasam għax imbagħad nerġgħu naqbduha kollha flimkien. U hekk għandna djamantini lesti biex nagħmlu l-qoxra, nħalluha fil-ġemp u nħalluha tinxef qabel ma waħluha bil-kollha. Issa. Il-parti l-oħra hi ray stenciling u jien iddeċidejt li nuża din l-stencil. Ġifieri bażikament fuq ma ħanagħmel ħanpoġġi l-stencil fuq il-qoxra tal-ktieb. Insomma kemm jista' jkun ħanuża il-polyfiller għal din il-biċċa xogħol, nistgħu nużaw paste, nistgħu nużaw taħlita li nagħmlu aħna stess. L-importanti li jkollna x-xogħol pulit meta jkun lest. Mela jiena hekk għandi l-polyfiller, ħanżomm l-stencil biex ma tiċċaqlaqlix u ħanibda jiena li qed nagħmel bħalissa qed nimla l-stencil bil-paste. F'dan każ qed nuża il-polyfiller. Tal-mod għandi l-polyfiller lesta, naqla l-stencil, issa qed innutaw il-forma qiegħda imqabża u inħalluha tinxef u mbagħad kemm nixkatlaw ftit biex inneħħu dawk it-trufit li jibqgħu jidhru. Mela, hawnhekk għandna din qiegħda tinxef. Issa, sakemm tinxef dik ħanwaħlu dawn il-diamanti u ħanaraw sa fejn għandna bżonn nagħmlu forma li ħanaslu sew. Nużaw ftit kollha. Tinkwitaw x'jekk il-forma tkun għadha ma nixfit sew għax b'dak il-mod. Intom l-importanti li tkunu qabbattuha bil-kollha kif suppost. Ħalli imbagħad meta tiġu biex tiżbaw ma jkollkomx problemi għax tinqala. Forma tal-ġemp imwaħla. U għandna il-forma ta' hawnhekk
waslet biex tinxef ukoll u kull ma ħanamel nixkatla bil-400 grid. Issa l-istadju li jmiss huwa li nagħtu ftit kulur fejn għandna dan l-oranġo. Biex nagħtu il-kulur fejn għandna raised stencil, jiena li għamilt naddaft l-stencil mill-polyfiller li kienet fadalli biex issa ħanerġa' nuża ħanpoġġiha f'posta. Nipprova nsib kif kienet, niċċekk. Nara kien iċċekk. Mela l-stencil kienet kif inhi hekk. Issa li ħanaqbad pinzell żgħir, dan huwa wieħed mill-detailing brushes tal-French Chic ukoll li bilhomx ħafna fis-suq, u kull ma ħanagħmel ftit żeba' fuq il-pinzell nimsaħ maċ-ċarruta biex inneħħi l-eċċess u nisboħ dirett fuq l-stencil. Issa b'dal mod jiena qed nuża dan il-roża għax naf li huwa wieħed mill-kuluri favoriti ta' Valerie, allura ħankunu qegħdin nagħmlu dan il-kulur flimkien ma' xogħol ieħor li ħajkonna bażikament. Issa jekk il-kulur tal-polyfiller ma jalaqx mill-ewwel, toħodux tinkwitaw għax dal-każ ħankun qed nuża wkoll il-browning wax. Allura dak fejn jibqa' l-oranġo xorta ħajjiġi ħajjoħroġ fuq il-kannella skur. Taraw għandna partijiet fejn għadhom baqa' bl-oranġo u hekk il-partijiet l-oħrajn ħarġu bir-roża. Sa fejn hemm l-oranġo hemmhekk ovvjament ħajġi iktar skur kif għattilkom bil-browning wax. Jien għadni mhix lest fuq il-biċċa xogħol għax fadlilna ftit xogħol ieħor u issa li jmiss li nwaħħlu ftit moldings fuq id-disil li għandna hawnhekk. Imma qabel ma nwaħħluhom ħantuhom il-kulur. Mela, fuq il-qoxra ta' qudiem għandi dawn il-fjuri li nistgħu nagħmluhom jew mill-white clay, mit-tafal abjad, jew inkella nistgħu nixtruhom lesti kif huma u hekk kif huma qishom biex ngħidlek tal-ġibs u qed nisbuħhom pariċċ il-qoxra ta' qudiem. Bl-istess roża li użajna biex għattejna l-raised stenciling. Issa, b'dan il-mod jien ħankun qed illestihom biex imbagħad kif jinxfu flok nisbuħhom fil-post peress li għandna l-bażi b'ġiex kuluri differenti ħankun qed nużhom lesti misbuħajn. Imbagħad toqgħodux tinkwitaw jekk ikolkom il-kuluri xi ftit differenti għax bil-mod ta' kif ħankunu qegħdin nagħmlu dan it-taħlit nkunu qegħdin noħolqu atmosfera differenti anke fuq il-qoxra tal-ktieb. Mela, il-forom lesti misbuħajn, kull ma jonqosna issa jinxfu ftit u waħlu. Mela, għandna il-forom iż-żgħar kważi nixfin. U sakemm kienu qegħdin jinxfu dawk jiena lħaqtajt passata bil-kulur ta' taħt li f'dal każ kien is-salt of diet biex għamilt il-qoxra kollha tal-ktieb. U żbajta l-istess kulur tal-qoxra. Mela, issa li ħanamlu ħanwaħħlu dawn il-forom fuq il-qoxra tal-ktieb u bl-istess mod ħanużaw il-kollha.
qed noħloq pattern noħloq disin bit-tlet fjurit li għandi u bit-tlet werqiet. Kif qed innutaw dan huwa xogħol ta' ftit paċenzja, imma l-paċenzja qiegħda biex tagħti ċans bejn oġġett u ieħor li jinxef kif suppost. Tajjeb, mela hawnhekk għandna il-forom lesti imwaħlin bl-istess kulur li użajna biex ħloqna dan id-disin ta' qisu dvalja biex ngħidlek. Tajjeb? Mela, ħanħallu jinxef ftit ieħor u l-pass li jmiss huwa li nagħmlu il-browning wax. Mela, wasalna biex nagħtu il-browning wax u qabel ma nagħmlu l-browning wax iddeċidejt li nagħmel ftit Gorgeous Gold mill-Frenchine Metallics u hekk qiegħed il-Gorgeous Gold qiegħed imħallat mal-wax nagħmel mal-pinsell u ħanagħmel fihom il-fjuri mhux ħanagħmel fiha il-qoxra, ġifieri ħanagħmel fiha il-fjuri biss biex inkun hemm dak il-gost fuq hawnhekk. Tajjeb? U l-qoxra hawn fuq. U nibdew l-ewwel minn isfel u mbagħad minn fuq biex noħolquha iktar 3D. Issa minn hawnhekk ħammorru għal browning wax. Kull ma jkollna bżonn ċarruta ħażina, il-browning wax ovvjament u l-pinsell, u mbagħad ħanibdew nidħlu fil-qoxra tal-ktieb. Issa b'dan mod mela aħna qegħdin nimlew ġew u mbagħad inneħħu iż-żejjed. B'dan mod kif qed nagħmel jiena nkunu qegħdin noħolqu dak il-gost biex il-pattern li ħloqna fuq il-ktieb joħroġ isbaħ. Kunu ċerti li qegħdin nagħmlu kullu mkien. U hekk inkunu nistgħu nneħħu l-eċċess. Issa b'dan mod jiena qed inneħħi l-eċċess billi nimsaħ biċ-ċarruta il-ħażina. Issa b'dan il-mod ukoll immorru fuq il-fjuri biex fejn għandna il-deb kulur gold jibqa' jidher imma ħajġina ħarir iktar skur minħabba l-browning wax imma ħajibqa' jidher kif suppost issa. L-aħħar biċċa hija fuq il-qoxra barra. U ħanużaw l-istess metodu bil-browning wax. Nidħlu kemm nistgħu ġol irkejjen u ġol irqajja biex nagħtu l-wax u mbagħad naqbdu ċ-ċarruta u nimsħu iż-żejjed. Issa peress li jiena l-finishing il-Frenchine, il-gold ħallattu mal-wax kull m'għandi bżonn nagħmel nerġa' ndur bil-gold biex nerġa' ntiħ ftit ieħor ħajja kemm fuq il-fjuri u kemm fuq il-qoxra. Hawnhekk il-pinsell biżball daħħaltu ġol browning wax flok daħħaltu ġol gold. Imma qed jogħġobni l-effett. Allura qed nerġa' nirrepetih. Jekk qegħdin tinnutaw għandna dan
fi għandna d-disin u hawnhekk fi għandna l-qoxra. Issa wasalna għall-aħħar stadju. Qabel ma ngħidilkom ċaw u nerġgħu niltaqgħu għal episodju li jmiss. Nista' ngħidilkom ħaġa oħra, mela fuq il-qoxra ta' wara jiena hawnhekk m'għamilt xejn. Li tistgħu tagħmlu f'dal każ jekk intom ovvjament tridu sserħu il-ktieb l-aħjar iżommu fuq iċ-ċatt imma tistgħu tagħmlu xi tip ta' dekupaġġ. F'dak il-każ tkunu tistgħu tagħmlu anke dekupaġġ bin-napkins. Issibu pereżempju napkins bil-fjuri, ħanġibilkom waħda tarawha. F'dal-każ jiena nista' nuża napkin bħal din biex tiġi taqbel mal-fjuri li għandi fuq il-qoxra u teħel hawn wara u hawnhekk tkunu qegħdin toħolqu effett ieħor fuq wara. Imma kif nagħmlu id-dekupaġġ bin-napkins nurjilkom darb'oħra f'episodju ieħor. F'dal-każ l-iskop tal-episodju tal-lum il-ħaqnieh qed inneħħi l-karti u hawnhekk intom tistgħu taraw ix-xogħol kif għamilnieh u kif seta' u kif ħareġ wara l-effett tal-brown wax u l-kumplament. Jekk tixtiequ għal dawk li tħobbu iżommuh bħala rikordju dal-ktieb tistgħu tagħmlu żigarella jew qafla taqbad minn mal-fjura u torbtuha ma' wara. U f'dak il-każ ikolkom qafla wkoll fil-ġemb. Nispera li jogħġobkom dan l-episodju. Pas-soltu nitolbukom tagħmlulna subscribe fuq il-YouTube channel tagħna. Minn hemmhekk intom tkunu qegħdin tgħinuna ħafna anke biex nilħqu għanijiet u skopijiet oħrajn li għandna fuq YouTube u xandru l-kelma. Nispera li jogħġobkom l-episodju tal-lum xi ħaġa kompletament differenti milli kontu qegħdin taraw dan l-aħħar. Jien oġobni, sanħalli ħinxef u nara x'effetti kollu. Jekk joġobni daqshekk imbagħad noħorġu fil-vetrina tal-ħanut biex ikunu jistgħu jgawdu in-nies. Saħħa u niltaqgħu f'episodju ieħor li jmissna ta' Rescoli by Carlo. Ciao!